Nisselmu l-kom iżista l-spettaturi tal-kumitat. Inti mux dijem l-istess, tibdet tara. Kif teddin ibdajen imma? Mux jek tibdiħ il-program? L-ewwel sentenza, basta jparna. Grazzi tal-inqattu magħna dawn ħames minuti li ġejjin qabel ħbarijiet ta' tminja. Ħaj. Tara, għalfej. Biex tara, jek tibdiħ imma kull darba? M'għandix ikun qed jistennejha. Tħallna fit-tieni ġimgħa tagħna u l-ewwel waħda kienet. Inkredibli għax ir-respons kien wieħed eċċellenti. Ekk, infatti kien hemm ħafna nies kull fejn qed immur kulħadd iġebed fija. Infatti l-bieraħ mort id-darb komma nieqsa. Il-poplu Malti huwa poplu stupend. Bħalu fid-dinja żgur m'hawnx qalb kbira. Il-blu kontra l-aħmar. San Dak kontra San Liħor. Però x'inhu huma l-ikbar rivalitajiet li għandna f'pajjiż? Ara, fl-ewwel post żgur tmur il-politika. Fit-tieni post imbagħad jiġu il-każini u l-pika fil-każini li ġieli kważi fid-drabi tiġi qabel il-politika. Imbagħad wara il-politika u wara il-festi u l-każini naħseb jiġina il-futbol. Il-pika l-kbira li hawn fil-futbol hawn Malta, tajjeb. Pereżempju, jekk il-futbol Malti. Kulħadd kontra l-belt, jekk il-futbol barrani għandna piki kbar bħal l-Inter u l-Juventus, il-Liverpool u l-United. Fuq kollox nimpikaw! Rajt, dik hemm taf nirrabja. Vera, tal-waħx. Vera, tal-waħx. Is-sajf Malti iġib miegħu ħafna affarijiet. X'qed tagħmel? Is-sajf iġib miegħu ħafna affarijiet żbieħ. Pero fost iktar ħaġa li il-Maltin ikunu looking forward għalija huwa is-safar. Hemm min ħobb l-Ingilterra, hemm min joxab l-Italja u hemm min toġbu l-idea mhux ħażin ta' cruise all inclusive. Bil-bufef f'nofs il-lej u l-birraf li flowing inkella insa, eh? L-aktar timbru illi jispikka huwa il-vuċi. Ħafna drabi meta nkunu wara minn Malta, il-volum tal-vuċi ġieli jkun doppju u anki ġieli saqansitra jitripla. Ekku, ekku, vera. Jista' jkun illi minħabba l-arja friska jinfetħu il-garġi u l-vuċi tieħu imbuttatura naturali. Karatteristika oħra hija ta' meta tara dak id-daqsxejn ta' Malti ħlejju ikollu dak id-daqsxejn ta' platt imbullat. Blikel. Il-limit u dejjem ikun is-saħħa fid-driek. Jekk tifilħu, allura sinjal li mhuwiex mimli biżejjed. U finalment tinduna li hemm il-Malti Standard barra minn Malta iktar speċifikament fil-Ren Unit. Tara dak id-daqsxejn ta' Malti Standard ħireġ b'25 basket kull wieħed minn dan il-ħanut partikolari. Ekk, u ġieli idejhom ma jkunux biżejjed jekk ikollhom it-tfal, pereżempju, iniżluha mill-pusher biex ikomplu jabbu l-kaxxi u l-basketijiet fil-pusher u ġieli anke jixtru basketijiet u jimlewhom bl-affarijiet li jkunu xtraw dawk Maltin ta' veru. Erġaj tajjat. Ir-rabja tajjeb. Tajjeb. Bagalji jixtruhom ukoll, ġieli jixtru l-bagalji u jimlewhom bil-ħwejjeġ. Darba rajt mara biżbal tefa' tit-tifla fil-bagalja fuq fil-pusher. Tengo io. Ok. Stai tranquillo. E adesso devi abbandonare, noi ti teniamo, Tania. Tranquillo, abbandonati. Abbandono? Con calma, con calma. Fidati di noi. Fidati. Ma dove? No! You have two options. Option A is to stay with your wife for the rest of your life. Option B... B, I choose B. B. Paolo namela, l-istess tonalità. Paolo, ekk ħadkun, Paolo. Ekk ħadkun eżatt bħalu meta tikbel. Lej, sbaljati. Ej, sbaljati. U b'dak ġejna fit-tmiem il-laqgħa tagħna tal-lum tal-kumitat. Il-kumitat ser jaġġorna u jerġa' jkun magħkom għada fl-istess ħin. Grazzi immens tal-li rġgħu tingħaqdu magħna. Hello, iva, iva. Le, ma għandu xejn. Ċemplitlu rajta.